Tnediet uffiċjalment il-kampanja ta' prevenzjoni tal-kanċer tal-onq tal-utru. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal li tfajliet u nisa ta' bejn il-25 u l-35 sena qed jirċievu stedina biex imorru jagħmlu test b'xejn magħruf bħala smear test fiċ-ċentri tas-saħħa. B'hekk tibdil ikun innutat minn kmieni u r-riskju li jiżviluppa kanċer jitnaqqas permezz ta' azzjoni li tittieħed minnu fih. Kanċer fl-onq tal-utru huwa l-iktar komuni bejn l-età ta' 35 u 50 sena, però b'din il-kampanja ir-riskju ta' kanċer jinqabad minn kmieni. Il-professur Muscat Berin mid-Dipartiment tal-Obstetrics and Gynecology innota kif ħafna mit-testijiet jirriżulta li kollox sew, imma fil-każi fejn ikun hemm bidu ta' xi ħaġa l-azzjoni li tittieħed tkun inqas aggressiva u li biha il-mara ma titlifx il-fertilità tagħha. Il-konsulent għas-saħħa pubblika u direttriċi tal-screening program Stephanie Xwiereb qalet li s'issa intbagħtu iktar minn 2100 stedina, fejn l-ewwel intbagħtu lil dawk li twildu fis-sena 1980. Importanti anka dawk in-nisa illi forsi jkunu għamlu smear test dal-aħħar 12 xahar jindikawna id-data ħalli aħna nibatu għalihom iktar tard. Importanti li għal dan it-test hekk qatt m'għamiltu għall-inqas darba kull 3 snin tagħmlu għax importanti biex taqbad ċertu tibdil fil-bidu. Din il-kampanja tnediet fuq linji gwida Ewropej biex titnaqqas l-inċidenza ta' mewt u tbatija kkawżata minn dan il-kanċer. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Chris Verhofstadt iktar tfajliet u nisa jaċċettaw din l-istedina hekk kif s'issa 30% biss għamlu dan il-pass. Żied jgħid li fix-xhur li ġejjin il-Gvern se joħroġ politika nazzjonali dwar il-kanċer li flimkien mal-prevenzjoni se jindika bħal f'dan il-każ li l-marda tinqabad minn kmieni. Taqbad kmieni permezz tal-screening għandna l-screening tas-sider, l-screening tal-musrana u issa bdejna wkoll l-screening tal-onq tal-utru. Kull sena jkollna ma' 12-15 il-mara li jkollha kanser tal-onq tal-utru. Aħna jidrilna li jekk nagħmlu l-screening u ħanamlu bdejnieh u jkollna korrespondenza tajba nkunu nistgħu naqsu da biżjed minn nofs, anzi b'xi 3 kwarti biex bekk nkunu qed innaqsu wkoll il-kanser tal-onq tal-utru.